grazzi tal-li għaxetajt l-istedina l-ikla tajba kif int? Mux ħażin inti? Tajjeb, jien tajjeb ħafna. Oġbitni dilli mmur Nikol ma' make-up artist għax irranġajtni daqxej blirtuk qabel ma bdejna. Thank you. Għanna il-menju tal-aroma tal-ikel Malti u l-lum ħallin il-labu loba bħassoltu vera sempliċi għanna intervista biex insiru nafu kaħjar, pero tittażil l-ewel platt prinċipali u deserta. Għandi setta mistoqsijiet għalik, titirrispondi jom kollha, jekk tażil li tagħmel pass fuq xi waħda innaqqas. Ok. Ġifieri l-aħjar tikol kollox. Nikol kollox. Mhux se tażel l-ewwel platt. L-ewwel platt ikel Malti. Ejja. Bebbux, blarjali, mit-tieni platt fenek. U mbagħad deserta imqaret. Proset. Li għaddiet għallum. Thank you ħafna. U ma kontx nagħmlek il-ħin tal issa. Ġifieri issa inti naf li inti fissata fuq id-dera tħobb id-dera tajjeb u tuħsib ħafna. Tiekol hekk ukoll inti ġifieri dal-ikel. Mbagħad impatti għal ħada għada noqgħod attenta nikol ħaxix u mmur ġirja jew mmur sal-ġim, nagħmel naqa' magni. Alright, tajjeb, ġifieri tiekolek proset, alright, oġobtni kif għażilt l-ewwel tażilt vera malajr, iktar qabli tażil inti. Mela l-ewwel mistoqsija jien naf li inti viċin ħafna tal-ġenituri tiegħek u taħutek, close ħafna. Imma kif inti għalfejn close daqshekk magħhom issa speċi kbir, imma bqajt bl-istess bond bħal meta kont għadek żgħira. Ekku, anzi naħseb issa iktar u iktar, meta tikber naħseb timatura iktar u trealizza kemm importanti l-familja, importanti ħafna. Inti fl-2000 u bejn l-2003 u l-2004 ħajtek inbidlet. Iva. Bdejt il-karriera mill-lat professjonali. Ta' 19 kienet is-sena tiegħi. U irrappreżentajt lil Malta. Ekku, ta' 19 bdejt il-karriera tiegħi, apparti minn hekk irbaħt Miss Maltese Island, Miss World Malta u minn hemmhekk ovvjament il-karriera tiegħi kibret iktar. Fil-fatt inti naħseb waħda mill-itwal modelli li għandna f'Malta. U naħseb ovvjament biex tkun modella naħseb importanti. Importanti, imma it-tul importanti, imma dejjem irid tkun hemm package għax. Mhux hekk, imma l-wiċċ nafu li qiegħed hemmhekk. Le, imma għal dawk in-nies li jitħajru m'għandekx għalfejn tkun twila. Importanti li jkollok personalità u m'għandekx għalfejn tkun. Ma bżajtx sa 19 sena tmur in-naħa l-oħra tad-dinja ċ-Ċina kien dak iż-żmien? Is-san jekk ċ-Ċina ta' 19 tlajt waħdi minn hawnhekk insellem il-Klawdja u l-Su kienu għenuni, imma ovvjament ommu missieri kelli support kbir minn għandhom ukoll. U kienet esperjenza naħseb li ma tinsaqaddi? Le, esperjenza sabiħa ħafna biss vera kienet ta' żgħira, imma kieku nerġa' nagħmel rewind, naħseb jiena ma nidħolx ta' 19, nidħol ta' 22 għax tkun iktar matura tal-esperjenza, tifhem? Allura. Inti kont ukoll close ħafna ma' Ray Ashley. Iva. Mal-ħajat Ray Ashley. Ray Ashley li kien inkoraġġini biex nidħol. Biex tidħol. Ekku, apparti minn hekk Ray Ashley li jaħfirlu kont close tiegħu ħafna, mill-libsa li irbaħt bija tajjeli għax pratikament jiena kont ħalt fi 2003. Inti kontilek tħit għandu wkoll qabel. Kontin il-mammi, Iva, l-mammi ħidet li libsa tal-praċetta għandu wkoll, il-mammi tħobb, il-mammi wkoll kienet. Kienet mismu ħadet sem fil-Miss Malta, il-mammi darbtej. Replacjat. U ovvjament Ray Ashley meta tħalt tat-tieni darba 2004 irbaħt bil-libsa u kien tajjeli. U nimmaġina li dik hija waħda mill-iktar il-biesi għal-qalbi. Ħafna. U jibqgħu hemm. Tajjeb, inti tħobb is-safar, tħobb iddur id-dinja, mort ħafna postijiet. Ija, u l-Ewropa kważi dorta kollha, mort Thailand, mort bis-saħħa ta' Miss World, mort ċ-Ċina, mort l-Awstralja. Dort. Nisperaw li kolli ċans li ndur iktar. Le, m'għandix dubju. Jiena naf li inti il-qoddim tixtieq li tiżżewweġ ikollok it-tfal, ma kontx nimmaġina li hija fil-pjanijiet tiegħek di. Hija ħafna. Taħseb fuqha. Ħafna nies jaħsbuni li jiena l-karriera rewel, mentri mhux il-każ. Fil-ħajja nemmen jiena jkollok xi jkollok il-familja li l-aktar ħaġa importanti huwa suġġett li jek naqbad nitkellem fuq ma naqafx. M'għandix dubju. It-tekstu titenga u nemmen jiena jekk il-bambin għandu jtini familja bit-tfal, jalla. Ħalli fidejhom mbagħad jien. U tnaqqas id-dejra mix-xogħol. Le, ovvjament jiena nemmen il-familja l-ewwel u mhux naqra titnaqqas. Tgħid tagħmel dawk l-4 snin il-familja l-ewwel.
Tajjeb. Alright, ikollok tħares lura. Daw l-10 snin. Xi ħaġa illi ma terġax tagħmel? Ma nerġax nagħmel? Tiskanta x'ħanajdlek. Ma naħseb li ma nerġax nifta l-ħanut ta' żgħira u mhux kbir daqshekk. Illa, ovvjament naħseb minħabba l-istress. Stress ħaddiema, ovvjament ma jdispjaċini xejn ta' huwa xi ħaġa huwa passjoni iktar mill-xogħol, imma xi kultant ix-xogħol jirgibek. Allura ngħid li kieku bdejt tagħna akbar forsi gawdejt iktar, tifhem? Għax ovvjament meta inti jkollok ċertu responsabilità ma tkunx tista' tgawdi daqshekk. Eżempju, kieku Miss World ma mortx fil-bidu li bdejt il-karriera tiegħi kieku żgur li ma kontx imur xahar barra. Tifhem? U ovvjament il-parir tiegħek għal daw il-modelli li forsi jixtiequ illi jagħmlu dal-pass. Il-parir tiegħi hu li m'għandekx għalfejn tkun twila, m'għandekx għalfejn tkun perfetta, x'ħadd mhu perfett fil-verità. Jekk għandek ħolma mela, ġust temmen fik innifsek. Tajb, il-ħin sħada però nixtieq insemmi inti ukoll inti żeffina, ġifieri inti bdejt imma tibqa' żeffina fil-verità. Ejja, nħobb nisfen ħafna. Nħobb nisfen ħafna, meta kont nitla paċi ma kontx ngħid ħammur nixrob. Immur biex nisfen. Biex tisfen. Ejva. U dak huwa l-messaġġ li nixtiequ ngħaddu liż-żgħażagħ li inti ma toħroġx biex tixrob tieħu pjaċir. Imma jien kont l-importanti li tieħu pjaċir. Biex nisfen ekku. Hemm bdejta ta' żgħira kont nisfen tapping, ballet. Ovvjament mbagħad bl-istudju hekk ma bqajtx ma kellix daqshekk ħin. Imma mbagħad kont imur St. Catherine's, koreografiji kważi kollha kienu jkunu fidi u meta spiċċajt minn St. Catherine's ovvjament fil-Senior 5 għajtuli biex immur nagħlem. Imma mbagħad ovvjament wara ċertu snin ma bqajtx anqas. L-aħħar mistoqsija ħalli narawk waqt sibtek xi darba tisfen. Fintax. Xi darba rridu naraw l-Antonella forsi fl-aħħar programm. By the way. Fit-talent show. Mela jiena nistednek illi nagħmlu żifna flimkien. Jien kont nisfen inti wkoll kont tisfen u nagħmlu żifna flimkien xi darba waqt sibtek tajjeb. Jien nixtieq nirringrazzjak, irrispondejt ma kellix dubju tal-mistoqsijiet kollha, ġifieri ir-rigal irbaħtu. Grazzi lill-Aroma Restaurant ta' dan ir-regalu ta' din istazzjoni. Lilek ħalli nibqa' daqsxejn miegħek hawnhekk, ħalli nsir nafek daqsxejn oħra u forsi nibdew daqsxejn rehearsal sa' żifn issa tal-aħħar tal-fadal ftit żgħira ta' ma nibdew nipprattikaw. Lilkom nidikom biex tibqgħu issegwu sibtek għaliex dalwaqt se niltaqgħu ma' mudell oħra wkoll. Ħaniltaqgħu ma' Pearl Haber ma' l-arus tagħha u ħanitkellmu rigward l-esperjenza ġdida saret ma' Pearl u daqsxejn x'inhu għaddej fil-ħajja tagħha bħalissa. Ġifieri dan ħafna aktar waqt sibtek tal-lum.